Il-mexxejja Ewropej mistennija jaqblu li artiklu 50 li jiggarantixxi l-ħruġ ta' Renju Unit mill-Unjoni Ewropea jiġi estiż sa 22 ta' Mejju illi ġej. Dan kien deċiż waqt is-summit tar-rebbieqa tal-Unjoni Ewropea fi Brussell li din is-sena kien iddedikat għat-talba tal-Prim Ministru Ingliż Theresa May biex id-data ta' Brexit li oriġinarjament kellha tkun id-29 ta' Marzu tkun posposta. L-Unjoni Ewropea qalet li l-estensjoni tkun garantita jekk il-Parlament Ingliż f'Westminster japprova l-abbozz dwar Brexit qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju illi ġej. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li kien preżenti waqt dan is-summit kien diġà ddikjara li l-Gvern Malti jaqbel mal-estensjoni ta' Brexit diment li dan isir biftehim. Fost l-impenji tiegħu il-Prim Ministru Muscat kellu laqgħa mal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk qabel ma bdew id-diskussjonijiet. Il-President Tusk kien qal sigħat biss qabel is-summit ta' din is-sena li estensjoni qasira ta' Brexit kapaċi tkun possibbli bil-kundizzjoni li dan isir b'vot pożittiv minn Westminster. Is-summit tar-rebbieqa mistenni jkompli l-ġimgħa u se jiddiskuti wkoll summit li se jsir fi żmien li ġej maċ-Ċina u se jfakkar il-25 anniversarju taż-Żona Ekonomika Ewropea. Fl-istess ħin il-mexxejja taw ħarsa wkoll lejn id-direzzjoni ġenerali li qed tittieħed biex l-Unjoni Ewropea timplementa strateġija fit-tul dwar il-ftehim ta' Pariġi sas-sena 2020. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.